The local traveller would like to thank Visit Malta, Enemed, Ministry for the Economy, Enterprise and Strategic Projects, Gazan Mamo Insurance, Ministry for the Environment, Energy and Regeneration of the Grand Harbour, Ministry for Inclusion and the Voluntary Sector. F'1577 il-kavalieri ta' San Juan spiċċaw jibnu din il-knisja konventwali biex isservi bħala punta referenza għalihom. Din il-knisja matul is-snin irċiviet diversi rekkezzi mingħand l-istess kavalieri. U llum il-ġurnata jekk tidħol ġew ħatqatta numru ta' sigħat biex tipprova tara kollox u żgur ma jirnexxilekx. Illum se nagħmlu d-dawra tagħna fil-Konkatedral ta' San Juan il-Belt Valletta. Sit storiku li jagħti lil Malta valur bla preċedent. Clive, jiena nidħol ġew u għajnejja ma nkunx naf fejn se jaqbdu jmorru, allura jkolli bżonn xi ħadd bħalek illi jgħinni nifhem biex ma nitlef xejn. Fil-vizitazzjoni tiegħi tal-Konkatedral. Kif qed inti sewwa klar, dan huwa wieħed mill-ġojelli li għandu l-pajjiż, kif eżatt tidħol fih, inti ħatibqa' tħares u tistaġeb bir-rikkezza li fih dan il-post. Allura wieħed ovvjament biex jifhem aħjar x'joffri dan il-post irid il-ħin. Il-ħin. U jdur ma xi ħadd li jfhem. Jdur ma xi ħadd li wieħed ikun jista' jifhem il-simbolizmu illi fih dan il-Konkatedral. Issa llum f'dal ftit ħin illi għandna f'dal programm ħa nippruvaw ngħaddu ftit minnu, mhux hekk? Eżatt, kif inbena l-Konkatedral ġewwa kien ħafna sempliċi. Ir-raġuni kienet waħda li inti l-kavallieri meta beda jinbena din il-Knisja bdiet tinbena meta bdiet tinbena l-belt. Allora ħafna flus bdew imorru biex jinbnew is-swar u tibni l-belt innifisha. U għalhekk hawnhekk wieħed għadu jara imma tajjeb li tiġbidli l-attenzjoni fihom li l-ewwel żewġ daħliet għadhom sempliċi fi stil mannarist. F'nofs is-seklu 17 li ġara li t-teddida tal-għadu li dejjem kien mill-Imperu Ottoman beda jonqos. Allura kien dak iż-żmien li l-kavallieri bdew jonfqu ħafna iktar flus biex jiddekoraw biex ibidlu l-faċċata litteralment tal-Belt Valletta. U l-arti u t-tip ta' arkitettura li kienet tintuża f'dak il-perjodu fid-dinja kattolika kienet l-arti barokka li di semmejnija fi programmi oħrajn meta bdejna nżuru speċjalment il-Belt Kapitali. Allura hawnhekk meta inti pereżempju tibda tara hawn xi serje ta' meta bdew, jekk bdewx il-pitturi l-ewwel, jekk bdewx l-induraturi. Hawn indikazzjonijiet, pereżempju hawn ċertu kappelli fejn id-dekorazzjonijiet li saru ġewwa kienu minn tal-bidu. Mbagħad għandna dekorazzjonijiet oħrajn, skulturi oħrajn, illi huma ħafna iktar bombastiċi. Jiġifieri dak ikun perjodu iktar tardif tal-barokk. Il-maġġor parti sar l-intervent ta' artist. Dak kien Mattia Preti. Insemmulu l-Kalabreża x'propjament ġie mill-Kalabrija fejn dan ġin f'Malta fl-1660 fejn ġie mqabbad mill-kavallieri biex ipenġi propju is-saqaf tal-Konkatedral. Fej qed juri il-ħajja tal-Battista, ta' San Juan il-Battista. San Juan il-Battista kien il-qaddis patrun tal-ordni tal-kavallieri. Il-katedral imbena mingħajr kopla, il-pjan tal-kavallieri kien il-nava tkun wiesa' ħafna, jiġifieri kif wieħed jidħol qed jara dan il-ftuħ grandesk illi joffri l-Konkatedral u mbagħad is-saqaf qiegħed litteralment bla kopla.
Imbagħad Mattia Preti jippenġa s-saqaf dak mhux fuq it-tila. Fuq il-ġebla. Fuq il-ġebla. Jiġifieri timmaġina li dak ma sarx fil-bottega tiegħu qed ipenġi imbagħad twaħlet, imma qatta madwar 5 snin, kważi 6 snin, ipenġi direttament mas-saqaf. F'dak il-perjodu kien huwa li propona jifettħu dawk it-twieqi biex b'hekk id-dawl tax-xemx taddi minn ġo t-twieqi u taħbad mal-simboliżmu li dan il-katedral jaf joffri. Kien f'dak il-proċess mbagħad fej l-istess artist ħaħsieb illi l-ħitan jiġu wkoll imnaqxin fil-ġebla biex nikkrejaw simboli diversi. Ok, ġifiri da' mhux impoġġijin, pereżempju. Eżatt, dak mhumiex pannelli tal-injam. Saret l-iskultura fuq l-injam jew kela tal-ġips u ġiet imwaħla. Ok, huwa dak huwa imnaqqax fil-ġebel. Jiġifieri trid timmaġina li hawn ġew ġo din il-Knisja għal madwar 20 sena għaddej ix-xogħol tisma' d-daqqiet tal-martell u tal-iskarpellina jaħafru u jikkrejaw daw is-simboliżmu kollu fil-ġebla. Fl-aħħar mbagħad daw kienu kollha ġew indurati bid-deb. Naf ukoll li hawnhekk hawn mitfunin il-Gran Mastri għax meta kienet infetħet il-kripta konna milna programm minn hekk ukoll. Eżatt, fil-fatt l-ewwel 12-il Gran Mastru ġew mitfunin taħt l-artal fil-kripta, però Gran Mastri oħrajn bnew il-mawżolejum tagħhom. Għawet deħlin fuħet waħda mill-kappelli. Fil-ġnub tal-katedral għanna il-kappelli illi huma affiljati mal-lingwi li kellhom l-ordni. Għawek għedin f'tal-Italja, f'tal-Italja għanna ħafna simbolizmu l-ewwel wieħed li qegħdin naraw mal-ewwel dawn l-inizjali, l-R u ċ-ċe, dawk huma għal Gran Mastru Raffael Cottoner, fil-fatt għalhekk ma' kull pilastru fin-nava tal-Knisja fin-naħa ta' fuq għandna simbolu tal-familja tal-Cottoner. Għandek il-pjanta tal-qoton u l-bandiera tal-ordni. Apparti minn hekk ukoll insibu il-mawżolejum tal-Gran Mastru Caraffa. Dan huwa eżempju tipiku ta' kif għandha tkun l-arti barokka. L-arti barokka ġiet introdotta fid-dinja Kattolika għal ħafna raġunijiet. Waħda minnhom kienet biex il-Knisja Kattolika tikkomunika mal-nies komuni. Il-80% minnhom kienu illitterati. Ok. Allura is-simboliżmu kien biex il-Knisja tgħaddi l-messaġġ tagħha lin-nies b'mod iktar għall-maħess. U x'qed jgħidilna? Fil-fatt hawnhekk li qed juri l-ewwel ħaġa u għandek il-bust tal-Gran Mastru, għandek l-anġlu fin-naħa tax-xelluk tiegħi qed jipponta b'subgħar fej wieħed irid iħares lejn il-Gran Mastru innisfsu. U mbagħad għandek dak iż-żewġ anġli hemm fuq illi bidejhom qed iżommu milli l-purtiera tat-teatru taqa' u tatti kollox. U x'ma jridux jattu. Wara l-bust qegħdin naraw ix-xwieni. Ix-xwieni kemm tal-ordni u tat-torok. Dak ir-raġuni għax il-kavallieri ħadu sehem ħafna battalji navali fil-Mediterran fej ħarġu rebbieħa. Waħda minnhom kienet il-famuża battalja tal-Lepanto fl-1571 u l-oħra fis-seklu 17 tad-Dardanelli. Jiġifieri fl-Straits ta' Istanbul fit-Turkija, fej id-dinja Kattolika rebħet kontra id-dinja Musulmana. U Caraffa kien il-kap, kien il-kaptan tal-flotta navali tal-ordni. Melissa ra naf li dawn huma l-inizjali ta' Raffael Cottoner u ħuh Nikolas, illi ġew eletti f'wara xulxin. Hi kemm isabiħa sa' il-kappella ta' Franza. Eżatt. X'għandna ninnutawja, Clive?
Hawnhekk qed naraw kontrast fejn l-arkati fihom ħafna simbolizmu, però dan il-ħajt blu huwa għaliex ħafna. Dan għaliex fis-seklu 19 kien hawn moviment ta' Nazzarenu li ridu jneħħu l-arti barokka mill-Knejjes u bdew propju minn din il-Kappella ta' Franza. Fortunatament ġew waqfin u salvajna din l-arti imprezzabbli li toffri dil-Knisja. Post sagru bħal dan u allura l-arta li kun wieħed minn dawk il-postijiet promettenti li tħossok hekk fihom, però hawnhekk anke kienu saru kunċerti li rajt kemm il-darba fejn ikollok anke il-ħoss tal-mużika li hija affaxxinanti. Imma xi tgħid li fuq l-art tal-klajk? L-art tal li qegħdin naraw hawnhekk huwa t-tieni wieħed li għaw jirda li kien sar wara r-dekorazzjoni kollha tal-Knisja. L-artar sar minn fidet, għandek mid-deb, għandek l-aħħar ċena tal-Kristu fil-bronz, qiegħda żgħat fin-nofs, u meta għandek dak il-kulur il-blu dak huwa kollu jgħidulu lapis lazuli li ġi importat propju mill-Afganistan. Wara l-artal mbagħad qed nuru x-xena tal-Battista, jiġifieri San Ġwann il-Battista qiegħed jammet il-Kristu. U hija magħmula mill-irħam di. Dik sar mill-Karrara minn klett biċċiet ta' Karrara solidi u saret minn Taljan jismu Mazzuoli. Paċċata tal-artar għandna wkoll il-bib prinċipali, fejn fuq il-bib prinċipali għandna dik il-lunetta fej qed juri eżatt fuq it-tieqa il-personifikazzjoni ta' pajjiż. Qed juri l-Malta, rebbieħa, għandek ix-xabla mollija. Iva. Taħt saqajha għandek it-torok tal-Imperu Ottoman illi ġew Meluba waqt l-assedju, għandek il-kavalieri li mietu waqt l-assedju, għandek il-ħitan fuq ix-xelluk iswar fuq ix-xelluk tal-bliet, jiġifieri hemmhekk qed juri l-vittorja kollha kemm hi tal-kavalieri u l-pajjiż Malta fuq l-għadu. U mbagħad fuq kull ġenb għandna dawk iż-żewġ grandmastri li qegħdin juru iż-żewġ pilastri prinċipali tal-ordni. Il-Knisja wkoll ġiet arrikkita b'irħam. Irħam li ġie importat, ovvjament, m'għandniex minn dan Malta, ħafna minnu ġej mill-Italja, fej bl-irħam għattew il-kolonni prinċipali tan-nava, però wkoll irnexxielhom jagħmlu tapit ta' lapidi madwar 400, ftit iktar minn 400, ta' lapidi tal-kavallieri infushom. Il-kavallieri l-iktar importanti fejn qabel imutu daw kienu tiġa ikkommissjonaw il-lapita tagħhom, fejn fuq kull lapita hemm l-istorja bil-Latin u l-messaġġ li rid jagħti l-kavallier innifsu. Kienet importanti ħafna għall-kavallieri li n-nies jimxu fuqhom, għax għall-kavallieri kienet uġieħ ta' ras li tmut dartej. L-ewwel darba ħajmut kulħadd, imma t-tieni darba li tintnasa. Allura għandek il-lapidi bl-ismijiet fuq kull waħda minnhom. Waħda minnhom dejjem insemmu hija din ta' hawnhekk, għandek miktuba bil-Latin, Venitora eus, venitet tua, is-sija tiegħi waslet tiegħek għadha ġejja. Tajba. Tilaj fil-kampnar tal-Konkatedral u l-Maħdi ara, Clive, tnaqxet fl-1899. Mażat. Min jitħajjar jitla l-ewwel vista li jkollok tal-Konkatedral hija mill-gallerija dik fejn qedaw. Mela t-tieni waqfa hija il-kamra tal-alloġġ Kler. Fil-fatt hawnhekk tħanna eżatt dak il-pubbliku jara l-alloġġ minn barra. U jisimgħu. U dan huwa il-makkinarju tal-alloġġ. Li ħadmu. Eżatt, dan il-makkinarju huwa tal-perjodu meta nbena l-katedral. Fil-fatt anke minn barra l-alloġġ għadu bit waħda.
Iġmeta jkun il-11 u nofs, ħajkun bejn il-11 u l-offsinar. Allura qed juri n-nofsija. Okay. Dal-alloġġ sar minn kumpanija tal-alluġġari kleriċi, għataw l-isem miktub propju hawnhekk fuq ħadida minnhom, apparti minn hekk qed naraw il-piżijiet bis-simbolu tal-kavalleri. Iva. Bis-salib tal-kavalleri. Dan kien bil-ħabel xi darba le? Dan, ovvjament, daqshar 2008 ngħadu bil-ħabel. Daqshekk riċenti, jiġri kull 12-il sija, kienet titla' l-persuna u ttieħ il-ħabel kull 12-il sija. Però mbagħad meta sar ir-restawru kollu kien sar iktar modern biex nevitaw li l-persuna toqgħod titla' kollu kemm hu. Jiġri mbagħad imqabbad ma' muturi li jtellgħu il-pejs u jmexxi l-ħadid biex jibqa' jaħdem l-eżatt biex jibqa' jaħdem b'mod. Imma xogħol kontinu. Imma l-mekkaniżmu tiegħu għadu tas-seklu 16. Ir-restawr ta' dan kollu sar kollu mill-ħaddiema tal-katedral li jaħdmu hawnhekk. Mellista l-kamp nar. Tlaqna. Naħseb għandna naqa' tara xoħra kleru. Mela. Daw il-veduti. Noxa li jom klajfin kif it-tella li floli jekk. Ovvjament hawnhekk qegħdin il-Belt Valletta punt l-iktar wieħed mill-aktar għoljin naħseb illi għawġu l-belt x hekk. Qed nara s-soqfa ta' kull maw. Ħandur ħanara. Issa meta wieħed jitlaw fuq apparti l-veduti li ħajara tal-belt u tal-kamp nar lieħor tal-katedral, ovvjament ħajara l-qniepen li wieħed jisma mit-toroq. Li għadhom ta' żmien il-kavallieri, veri għandek ta' 18-il seklu ta' 17-il seklu. Ħajja waħda qalb in-nies.